Dan il-programm ser jiġi mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Binkies Pizza Madness tal-Pjetà għal pizzett ta' kwalità bi prezzijiet għall but ta' kulħadd. Insellmilkom, jien Lorjana Brinkat, nagħtikom merħba l-ġimgħa ta' Kamra Sportiva. Il-programm li jżommkom aġġornati fuq il-programmi kollha li dan in-netwerk ser joffrilkom matul din il-ġimgħa. Għal dan l-aħħar programm ta' din is-sensiela sejrin naraw l-iskeda li ser ikollna bejn il-lejla 24 ta' Mejju u l-ħamis 30 ta' Mejju li ġej. Il-lejla ser ikolna programm essenzjela mix-żone differenti minn tas-soltu. Dan għaliex ser ikolna reazzjonijiet marbuta mal-bidliet maniġerjali ta' Chelsea u Liverpool FC li kellna matul dawn l-aħħar ġranet. Karim El Ebraxi ser jirreaġixxi għat-tkeċċija ta' Mauricio Pochettino minn manager ta' Chelsea filwaqt li Julian Grishti ser jikkummenta l-ħatra ta' Arne Slot bħala manager ta' Liverpool FC. Il-ħadd wara nofsinhar għal ħabta tal-5:15 l-editur Antonello Abela jirritorna f'xandira diretta reazzjoni tal-Grand Prix ta' Monaco. Ftit mumenti wara tmiem l-aktar tellieqa prestiġjuża fil-kalendarju tal-Formula 1. Fil-għaxija mbagħad fit-8 Mixzone jirritorna f'xandira rrekordjata bir-reazzjoni ta' Mark Schembri għal Juventus kontra Monza u Brady Buġejja għal finali tal-FA Cup bejn Manchester City u Manchester United. It-tnejn fit-8 jkollna l-aħħar programm essenzjela Mixzone f'xandira diretta. Jiftaħ il-programm Joseph Magri bil-kummenti tiegħu għal Milan kontra Salernitana u jkompli Karl Parnis bir-reazzjoni għall-Empoli kontra Roma. Il-programm jagħlaq bl-editur Antonello Abela li l-ewwel jikkummenta l-aħħar logħba li ċ-Champions Taljani Inter ser ikunu lagħbu għal Verona qabel ma mbagħad jagħti d-diskors li bih ser tingħalaq din is-sensiela ta' Mixzone. Il-ħamis fit-8 l-editur Antonello Abela, Roberto De Brincat u diversi YouTubers ser ikunu qed jingħaqdu magħkom f'xandira diretta l-programm Botta u Risposta li ser jagħti ħarsa lejn l-istaġun tal-Premier League li din is-sena ra r-raba' suċċess konsekuttiv ta' Manchester City. Infakrukom li dan il-programm huwa wkoll disponibbli fuq l-istazzjoni uffiċjali tagħna fuq il-YouTube għalhekk tinsewx tinkitbu hemm biex ma titilfu xejn minn dak kollu li ntellaw minn ħin għal ieħor. Qabel ma nagħlaq nixtieq nirringrazzjakom tal-li segwejtu dan il-programm matul dan l-istaġun. Ninsab ċerta li l-ġimgħa tal-Kamra Sportiva kien gwida tajba biex tkunu tafu x'konna qed nippjanaw għalikom minn ġimgħa l ġimgħa. Sakemm nerġgħu niltaqgħu. Jien, Lorjana Brinkat, nirringrazzjakom tal-li segwejtuna u nawguralkom tmiem il-ġimgħa mill-aqwa. Dan il-programm ġie mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Binkies Pizza Madness tal-Pjetà għal pizzett ta' kwalità bi prezzijiet għall but ta' kulħadd.